Fid-dija ta' jum ġdid imlibbes blena, nexxejt lil-tlieta mis-sajjieda ħbiebek. U tlajt il-għolja li mill-qedem xedet, l-erf kbir u l-ġmiel li ma jintemx ta' ħsiebek. Sib ħelu li l-xxira ta' qawwietek li rawk issejjaħ mill-imwiet lit-tifla ta' ġajru martu taqlin bin-niket ma jitfixklux qudiem il-mewt u d-difna. Ma jitfixklux meta jaraw kim dendel fuq sali paħrax li jsir tron ta' ħniena. Waqt li jilmħu l-glorja tiegħek tiddi, jilmħu fik faraġġ ta' kull qalb ħajjiena. Faraġġ qaddis li jimla t-tabor bdija. Bih baxqa wkoll illum qalbna monija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Tieżis fil-waqt li ninġabru għal din l-Ewkaristija, f'dan il-jum li fih il-Knisja tiċċelebra l-festa tat-trasfigurazzjoni tal-Mulej Ġesu fuq il-Muntanja Tabor. Ġesu li jinbidel quddiem Pietru, Ġakbu u Ġwanni biex jidewwaqhom il-glorja tiegħu biex quddiem is-salib huma ma jitħawdux. Ejjew nitolbu l-Mulej jgħinna biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna ma nħallux is-salib iħawwadna. U fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ejjew narfu ħtijietna u nindmu minnhom. Int li nżilt mis-sema biex issalvana Mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ħadt il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qob mill-iwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier. Mulej ħniena. Mulej ħniena. U ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla. Fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, iroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek l-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini, insaħħat il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' missirijietna. U b'mod tal-ħaġa purejt minn qabel kif aħna nsiru tas-sew wlied adottivi tiegħek. Għamel aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex issoqina nsiru werrieta miegħu. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. Jien Danjel kont qiegħed inħares
Meta tqedu xi tronijiet u wieħed ċieħ fil-omor għad bil-qiegħda. Il-bisu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Ilsna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn quddiemu, eluf u eluf kienu jaqduh, u 10,000 tal-għaxriet tal-eluf wefqin quddiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodba nfetħu. Bil-lejl derli li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej fi sħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-omor u tressaq quddiemu. U lilu ingħatat ħakma ġieħu saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u lsien. Il-ħakma tiegħu ħakma l-dejjem li ma taddix u s-saltna tiegħu ma tinqeritx. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Sarm risponsorjali, il-mulej isaltan u il-fuq mill-art kollha flimkien il-mulej isaltan u il-fuq mill-art kollha. Il-mulej isaltan ħatifraħ l-art, ħajjifirħu ħafna l-gżejjer, sħab u dlam hemm madwaru, issewa u l-ħaq is-sisin ta' tron tiegħu flimkien il-mulej isaltan u l-fuq mill-art kollha. Bħax-xemma idubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu u l-popli kollha jaraw is-sebħ tiegħu flimkien il-mulej isaltan u l-fuq mill-art kollha. Għax inti l-mulej il-fuq mill-art kollha, il-fuq mill-allat inti ħafna olejt flimkien il-mulej isaltan u l-fuq mill-art kollha. Dan u ibni l-Aziz, isimgħu lilu. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. 60 wara Ġesu ħamijaw il-Pitru u l-Ġagbu u l-ħuħ Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja weħedhom u tbiddel quddiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. U darulhom Mosew u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pitru qal lil Ġesu, mulej, kemm Mosew li aħna hawn? Jekk trid intella hawn tliet tinet, waħda lik, waħda l-Mose u waħda l-Elija. Kif kien għadu jitkellem sħaba kollha daw l-attithom. U minn ġo sħaba instema' leħen jgħid, dan u ibni l-Aziz li fi ħsibt il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lejhom messhom u qalilhom, qumu, la tibżawx. U ma refgħu għajnejhom maraw il-ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. U ma mneżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnarhom u qalilhom, tgħidu lil ħadd din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Teżis il-figura ċentrali ta' din il-festa tal-lum hija bla dubju Sidna Ġesu Kristu, illi jiddeċiedi li jdewwaq lil Pitru, lil Ġagbu u lil Ġwanni ftit mill-glorja tiegħu, dik il-glorja li kien se jkollu wara li jqum mill-imwiet. U dan jagħmlu biex iqawwihom fil-fidi u jħeġġiġhom biex jimxu warajh fit-triq tal-prova, fit-triq tas-salib. U smajna l San Mattew jgħidilna u tbiddel quddiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. Dan il-bies ta' Ġesu li antiċipa il-premju tas-sema u r-rebħ tiegħu fuq il-mewt.
Dan l-ilbies li jittrażmettew il-qawwa li tfejjaq. Dan l-ilbies li n-nies bħal dik il-mara li kienet ilha 12 sena tbati bit-tnixxija tad-demm misset u fieqet. U b'dan il-kliem Mattew jipprova jfehmna kemm dersa bih Ġesu fuq it-Tabor. U għalhekk aħna rridu nixxenqu biex nieħdu sehem minn din il-purifikazzjoni, minn dan it-tiġdid, minn din iż-żgħożija li tidher fuq it-Tabor. U qabad Pietru qal lil Ġesu Mgħallem kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellaw tliet tienet, waħda lik, waħda l-Mosè u waħda għal Elija. Pietru li quddiem din id-dera tat trasfigurazzjoni tal-mulej jibqa' bla kliem. U tant oġbitu din ix-xena li rid kieku iwaqqaf l-arloġġ. Intellaw tliet tienet, jiġifieri ħanibqgħu hawn u nkomplu ngawdu dan il-wiċċ ġdid ta' Kristu għal dejjem. U aħna wkoll ħuti jekk se nitilgħu il-muntanja u nħallu warajna l-kriterji u r-raġunar tal-bnedmin u tad-dinja, aħna wkoll nibdew induqu dal-ferħ li jista' jagħti l-mulej biss. Għax naffaxxinaw ruħna meta naraw il-Kristu kif jarah il-Missier. Ġesu ħadd 3 apostli għalihom, imma fuq l-għolja kienu ħaġa waħda bħala komunità. U aħna nitilgħu l-għolja kull darba li niltaqgħu bħala komunità talb għal qsim tal-Ewkaristija. U din għandha tkun ċelebrazzjoni ta' ferħ kbir għax hemm kuljum nitalmu dejjem iżjed kif niġħdu il-kriterji u l-valuri tad-dinja u nħadnu dawk tal-kelma ta' Alla. Imma ma nistgħux nibqgħu fuq il-muntanja l-ħin kollu. Irridu nerġgħu lura fid-dinja biex inħajru lil ħutna iħaddnu dak li ksibna aħna. U allura din hija nistgħu nsejħula ir-regola tar-realiżmu tal-ħajja. Aħna li hemm bżonn li ninżlu, aħna li hemm bżonn li nħallu dawn il-mumenti tant sbieħ kultant u ninżlu taħt il-muntanja. Fejn se niltaqgħu mal-awġ ta' din id-dinja, fejn se niltaqgħu ma' nies li mhumiex kapaċi jifhmu l-identità vera ta' Ġesu. Imma għalkemm ħakimhom il-biża', fl-Iskrittura l-biża' wkoll huwa sinjal li xi ħadd qiegħed fil-preżenza ta' Alla. Tantu hekk li l-qaddejja tiegħu il-mulej ħafna drabi jgħidilhom la tibżawx. Kif jgħid l-anġlu lil Marija, la tibżax Marija. Kif jgħid lil Ġuseppi, la tibżax Ġuseppi. Il-mulej jgħidha wkoll lid-dixxipli tiegħu la tibżawx. U lilna wkoll jgħidilna l-istess quddiem id-diversi ċirkustanzi ta' biża' li aħna ngħaddu minnhom fil-ħajja. Imma Ġesu trasfigurat fuq il-muntanja Tabor rid juri lid-dixxipli tiegħu il-glorja tiegħu mhux biex jeħles lilhom mis-salib, imma biex jurihom fejn iwassal is-salib. Min imut ma' Kristu jerġa' jqum. U s-salib huwa l-bieb tal-qawmien. Min jitqabad flimkien miegħu u miegħu. U dan huwa l-messaġġ ta' tama li fih is-salib ta' Ġesu, it-tħeġġiġa biex aħna nibqgħu sodi fl-eżistenza tagħna. U għalhekk ħuti jeżiż f'dan il-jum ejjew insamru ħarsitna fuq Ġesu Salvatur u nitolbuh biex meta aħna nikkontemplaw u niċċelebraw dan l-avveniment fil-ħajja tiegħu imma kull jum, speċjalment meta aħna nieħdu sehem fl-Ewkaristija, ejjew nagħmlu l-kuraġġ. Il-kuraġġ li ma jaħbix ir-realtà tas-salib imma jittrasfigurah u jagħtina l-kuraġġ biex inġorru il-pis tal-ħajja. U minkejja li aħna mitinbin ejjew nduru lil mulej u kuljum intennulu Ġesu kun int is-Salvatur tagħna. Nitolbu lill-Alla missierna fisem Ibna Ġesu Kristu li fuq l-għolja mqazza tat-Tabor wera lid-dixxipli in-natura tiegħu ta' Alla u ngħidu għatina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl.
Atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Missieri permezz ta' trasfigurazzjoni u rejtna fi Kristu ibnek li mgħallem u l-feddej tagħna. Għati lill-Knisja li tisma' l-kelma tiegħek u tħarisha nitolbu. Atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Fid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem, int għamilt li jiddi d-dawl tal-glorja tiegħek, dawwa li dlamijiet tad-dinja nitolbu. Atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Flotja ta' Kristu bħala l-ħaruf is-sagrifikat għalina fuq is-salib, indilt il-miżerja tagħna u tajtna l-fidwa. Għati qawwa lill-morda u l-kull min qiegħed ibati nitolbu. Atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Fl-imħabba kbira tiegħek inti tatina lill-ibnek fis-sagrament tal-Ewkaristija. Għatina li bis-sem tagħna f'din l-ikla aħna nimbidlu fix-xbija tal-glorja tiegħu nitolbu. Atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Missier ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u għatina li nisimgħu leħen ibnek l-għażiż li fil-misteru qaddis tat-trasfigurazzjoni intamiltu mulej u Kristu lilu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej id-don li qegħdin noffrulek f'ġieħ trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-sebħ tiegħu naddafna minn kull teba ta' dnub bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien iroddulek il-ħajr bi Kristu Sidna. U wara l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula u mela bdija qawwija u sabiħa l-ġisem ta' bniedem li kellu bħalna biex is-salib ma jkunx ta' tfixkila d-dixxipli u biex juru li fil-ġisem kollu tal-Knisja kellha sseħħ fil-milja tagħha il-glorja tal-għaġeb li deret tiddi fir-ras tagħha Kristu innifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr qasmu taħ lid-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ukoll wara l-ikla ħajl kalċi, reġarat il-ħajr. Taħ li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċċa kontan nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna li l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġn Immakulata Alla Marija ma' raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielissa dejjem mid-dnub mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim. Natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ħatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu Ġesu li ben il-maħbub tal-missier li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin aħna li mistiedna għall-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Itqarbina bl-ikel tas-sema mulej, biddinna fi xbija ta' dak li intrid turina d-dija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża. Ibnek Ġesu Kristu sidna li jgħix u jsalta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fid-dija ta' jum ġdid imlibbes blena, nexxejt lil tlieta mis-sajjieda ħbiebek. U tlajt il-għolja li mill-qedem xedet, l-erf kbir u l-ġmiel li ma jintemx ta' ħsiebek. Sib ħelu li l-xxira ta' qawwietek li rawk issejjaħ mill-imwiet li t-tifla ta' Ġajru martu ntaqlin bin-niket ma jitfixklux qudiem il-mewt u d-difna. Ma jitfixklux meta jaraw kim dendel fuq sali paħrax li jsir tron ta' ħniena. Waqt li jilmħu l-glorja tiegħek tiddi, jilmħu fik faraġġ ta' kull qalb ħajjiena. Faraġġ qaddis li jimla t-tabor bdija. Bih baxqa wkoll illum qalbna monija. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u qafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. Oġsu tiegħek jaħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġeneri weħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Liema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Liema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Liema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Liema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat tarbtana Ġesu li tuletajna u li tikun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenera weħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat talbtana, Ġesu li tuletajna u li tikun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenera weħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejja ħall-indiema. Misterna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li tulet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenera kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Issirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Dima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirek inti fost in-nisa,
nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Dim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li tulet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenera rweħ kollha aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru meta Sidi Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Ej. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirka inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirka inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma talb tagħna. Ġesu li tulet għalina u rrid ikun bniedem bħalna, o Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenera rweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Lim għalik Sultana, om tal-ħniena, ħajjaħlewwa u tama tagħna. Lim għalik lek ngħidu għaliex aħna nturufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibqu norfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna, dawwa lejn dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papu għal-bżonnijiet tiegħu mistirna li inti fis-smawiet. Jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Lim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, nbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jissirħuma fil-paċi. Amen.
Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qajt talb tagħna. Kristu ilqa talb tagħna, Missir eterna Alla. ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu Santu Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqatta Marija. itlob għalina, Imqatta Omm Alla. itlob għalina, Imqatta xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li żjed safja. itlob għalina, Om li żjed nadifa. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq kull imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok nina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Avorju. itlob għalina, Dar tad-deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Taħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-midimbin. itlob għalina, Farax tal-imiktin. itlob għalina, Farax tal-migranti. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnista minn l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtelassema bir-ruħu bil-ġisem. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammik l-Arkanġlu. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe li Marik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Maria Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għall-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek għall-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.